Fil-Mużew tal-Art il-Belt ġie ppreżentat il-Padiljun Malti għat-58 edizzjoni tal-Biennale di Venezia. Dan huwa spazju artistiku u kreattiv rinomat ħafna u Malta reġgħet bdiet tipparteċipa sentejn ilu wara żmien twil barra minnu. L-artisti Klitz Antonio, Trevor Borch u Vince Briffa se jirrappreżentaw lil Malta waqt il-Biennale bil-Wirja Mallet li tfisser port. Our team is working on one subject called Maleth, and each one is taking this subject from a different perspective. I'm working from the perspective of contemporary art, of contemporary issues like migration and the flow of people and the obstacles we humans create in this flow of people. Jiena qed naħdem fuq l-istorja ta' Calypso u l-isse bħala platform ġifieri. Ħankun nitella video installation ta' 10 metri li qiegħda fuq l-ilma, fejn għandek in-narrattiv tar-raġel u l-mara maqbudin din l-inċertezza ta' port, għax wara kollox port dak li hu. Il-punt ta' tluq tiegħi kien Ardalan, però mbagħad l-ar ħallejtu warajja u bqajt miexi ġifieri kemm fi żmien qabel sar l-ar kif ukoll fi żminijiet ta' wara l-ar. Fi kliemuhom din hija opportunità tajba biex jieħdu aspetti differenti artistiċi. Intant waqt il-konferenza l-aħbarijiet, il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici qal li l-parteċipazzjoni ta' din is-sena waqt il-Biennale di Venezia tkompli issaħħaħ il-viżjoni ta' Malta tal-internazzjonalizzazzjoni tal-arti u l-kultura li bħala riżultat toħroġ l-aspett essenzjali tal-istrateġija f'data lill-Kunsill Malti għall-Arti. Din l-istrateġija għandha lan li tħeġġeġ u tippromuovi b'mod attiv is-setturi kulturali u kreattivi f'perspettiva wiesa ta' attività soċjo-ekonomika kemm fuq livell nazzjonali kif ukoll internazzjonali, temm jgħid il-Ministru Bonnici. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.